3 2 هاليلويا. نلقاكم اساساكم مالتين واوتشين على المساج اخر من جوا ريفر اوف لاف. ده هو مساج اللي بحال ما جيلي نعمل سيمي اللي بحاله مما نحسب ونقراونيكو من دان البولبتو من خبالي جرامن. ده هو مساج على الناس اللي عندهم دنتاتورا بصحتها. alright. كل خاطر يطلب معي من قلبك، اطلبوا للملاي من قلبكم ورايا، خلي الملاي يلومناك. امين. امين. الدو كلينكم ما عندكم جنداتورا بصحتها ما تدقوا وتتن ما تقشطالك. alright ready. كل خاطر يت ورايا من قلبك مسي قديس نرنغراتسياك تالكلمة قديستي. grazie mulei. الكلمة تياك هي خيّة هي مملية قوة واللي تخدم فيها أنك إستس ينالاس نتشيف الكلمة قديسة تياك وقات تكتر ما نرجع نكون لستس تكتر. سبيرتو سانتو سبيرتو تاع الريفيلاسيوني افتح لي عينيا واعطيني العرف واعطيني اللوم هنكلمكم فوق بروبيو جسو ذاك الراجل قال له شفيدة كبيرة عنده، شفيدة كبيرة عنده. كما منكم اونستامنت مخكما تشتاق لك يكون انت تكون وقت من داوك ليال لما تخرس لك هيت كمان دك ده الراجل دي المرأة ده الطفل دي الطفلة دي كمان دوم فيدة كبيرة. permettu li ħudu paċenzja bijaj ġaw baxxu raskom baxxu idejkom kemaw minnek moħħokem issa kemaw minn kommenti li qed tisma' sewaw u sew fuq il-YouTube u televizjoni u Facebook li tixtieq li inti kollok fidi kbira. Ma naħseb mhux kulħadd qed jolli issa. Naħseb qed taħsibha. għattilet darba fuq tlieta toqgħod il-borma. kemm intom kemm hawn minnkom int li bħalsa qiegħda qed tisma' dal-messaġġ. U min jaf kemm nixtieq li jkolli fidi kbira bħal dar-raġel, kemm hawn minnkom tixtiequ jkollkom fidi kbira. Are you sure? Jalla fl-aħħar tal-messaġġ ma tbiddilx fehmtek. Jiena ġej u nirringrazzja Alla u grat minn kamp tal-fidi. Ma nafx mill-ma kap differenti tista' tiġi għax l-oppost huwa il-kamp tad-dubju. Ġifieri ma nafx min jista' imaqdar il-kamp tal-fidi għax jekk qed maqdar il-kamp tal-fidi allura inti x'tiġi mill-kamp tad-dubju. Imma jiena niġi mill-kamp tal-fidi. Però fit-30 sena Kristjaneżmu 18 sena pastor, 28 sena kważi ministeru, għax qabel kont nivvjaġġa bħala evangelist. Qatt ma smajt il-ħadd jitkellem fuq dal-messaġġ. Għaliex nemmen, ovvjament hija Biblika u ħadd arawha ċara. Imma u smajt messaġġi sbieħ li jbidlulek ħajtek fuq il-fidi. Imma fuq dan qatt ma smajt. Believe it or not. Qatt ma smajt xi ħadd jitkellem fuq dan il-messaġġ. U smajt b'ħafna kelliema bravi u li jiena nidbirek bihom, imma għalmenu jien qatt ma smajt jew qatt ma ninsertajt għax forsi tkellmu ma nsertajthom xejn. Qatt ma nsertajt il xi ħadd jitkellem fuq dan is-suġġett. Għax ftit jiem ilu bdejt ngħid x'ġiel il-Ġesu jgħid il-dan iċ-ċenturjun jgħidlu xfidi kbira dar-raġel għandu li laqqas fil-poplu ta' Iżrael ma nstabet bħala. Hija wieħed mill-ftit drabi, jekk mhux l-unika darba infatti b'dak il-mod, li persuna fuq id-dinja ġielet il-Alla tistaġeb. That's big. That's big. It's a big deal. It's a big deal. ħammarru fi ktib ta'
لوقا 7. مروا لوقا 7. لوقا كابيتلو 7. ħalli naraw x'identifika Ġesu, x'isejjaħ Ġesu fidi kbira. Ma xiex jassoċja Ġesu hekk imsejħa fidi kbira. Alleluja. Għaw xi ħadd il-mobiles tagħkom qed idoqqu. Nifakkarkom għal dawk li tinsaw ħafna biex tagħmlu l-mobile silent. Okay? Alleluja. Fluqa 7, ismawa, ħanibdew minn vers 1, trid? Ħanibdew minn vers 1. Din hija l-istorja li għal ħafna snin min jaf kemm ispirat predikaturi biex jippredikaw messaġġ fuq il-fidi kbira. Fidi li taġeb lill-Alla. Vers 1, meta spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellhom jgħidilhom, daħal Kafarnaum u jkun hemm ċenturjun, ġifieri dan kien mexxej ta' armata li kellu 100 soldat taħtu, li kellu għaddej ukoll għażiż ħafna għalih, li kien marid u wasal fl-aħħar. Kulħadd jgħid wasal fl-aħħar. Mela dak li għall-bniedem jidher fl-aħħar għal Alla u għall-bidu. Iċ-ċenturjun sama b'Ġesu u batlu xi wħud mix-xjuħ tal-Lut biex jitolbuh jiġi fejjaqlu lil qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira jgħidulu jixxaqlu li tagħmillu dan, jiġifieri li tfejjaqlu lil qaddej tiegħu, għax hu joż il-ġens tagħna, jiġifieri dan ħadem għaliha. Da jimmeritaħ miraklu. Għandu dritt. U kienu li bnilna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx fil-bot wis meta mid-dar meta ċ-ċenturjun bat jgħidlu ma' xi ħbieb, Sinjur, toqgħodx tinqala. Għax jien ma jisħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għalhekk ħassejt li anqas kien jisħoq li niġi nsibek jien stess. Iżda int orna b'kelma waħda u l-qaddej tiegħi ifiq. Għax jien ukoll bniedem taħt seta ta' ħadd ieħor. Kulħadd jgħid taħt seta ta' ħadd ieħor. Kulħadd jgħid sottomess. Kulħadd jgħid taħt missjoni. Sotto missjoni. U jien stess għandi taħt il-kman tiegħi mela jien sottomess lej xi ħadd ikbar minni u fuqi u jien ukoll taħti hemm oħrajn. Sottomess taħt awtorità akbar u għalhekk kien jeżerċita awtorità fuq ħadd ieħor minħabba li jien taħt sottomessjoni. U lil wieħed ngħidlu mur. U dan imur, kelma waħda. Lil ieħor ngħidlu ejja, kelma waħda u dan jiġi. Lil Ġesu x'qallu? Mulej? Kelma waħda bisej. U l-qaddej tiegħi kun ifejjeq. U lil ieħor ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sama dan il-kliem u dar lej in-nies li kienu mixja warajh u qalilhom ngħidilkom li lanqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Laqqas fil-poplu Alla tal-Patt li suppost fih nara l-fidi,
fihom il-poplu tiegħi suppost u ma dak li l-poplu tiegħi suppost joperaw fil-fidi. Imma għalhom laqqas fil-poplu tiegħi ma sib fidi bħal di. Issa tinsiex, da ma kienx porti mill-poplu tiegħek. Da kien pagan. Meta mbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura d-dar, sabu lil qaddej b'kelma waħda minn Ġesu kien qawwi u sħiħ. Fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena kristjaneżmu, 28 sena ministeru u 18 sena xogħol pastorali, nista' ngħid li ħafna mill-Kristjani, inkluż anke bosta li ilhom suppost jgħixu fil-mulej fit-tul ta' snin, naħseb għandhom għadbaqna ħankludi li nifsiku. Għadbaqna ħafna fejn nikbru f'dil-erja. Pero xi ħaġa li taġġibni, għaġbitni f'dan il-passaġġ, għaliex intom innu ngħidu ma xiex jidentifika fidi kbira Ġesu. Intom innu ngħidu Ġesu dak li fajnejn Alla jisejħilha fidi kbira, Ġesu attribuxxija ma' xi ħaġa partikolari. Għatti notajtu baxiex jittribuxxija. Mhux għax jisma' ħafna tapes tal-fidi. Ma fiha xejn ħażin. Mhux għax imur il-fellowship. Għandek tmur hekk, ma fiha xejn ħażin, ma mhux fuq hekk. Mhux għax jitlob il-lingwi u n-tongues. Tajjeb, ma mhux għalhekk. Mhux għax jagħti d-deċma u l-offerta. Tajjeb, ma mhux għalhekk. Ma xiex Ġesu attribwixxa fidi kbira. Illa, I am actually now like Jesus, I am amazed. You managed to amaze me. Even though I read it to you slowly. Nexxilkom taġbuni kif wara li rajtilkom passaġġ kelma b'kelma, xorta għadkom ma qbattuwix u dan huwa sinifikat li l-maġġor parti tal-ġisem ta' Kristu b'mod assolut ma qabduwix. X'attribwixxa Ġesu fidi kbira ma xiex. Ma xiex? Ma li dar raġel fem li fidi kbira għandha konnessjoni diretta ma kemm wieħed huwa sottomess taħt dak li minnu ġejja id-delegata l-awtorità. Jiġifieri Ġesu qed jgħid dar raġel li Ġesu qallu mulej. Pratikament jiena naf li inti sottomess lejn il-missier. Aħna nafu li inti sottomess lejn Alla. U nafu kif tgħix, nafu li inti ħajtek is-sottometta lejn Kristu, lejn Alla, il-missier. Inti tgħidilna kemm il-darba li inti ġejt biex tagħmel ir-rida mhux tiegħek imma r-rida tal-missier. Qedtilna kemm il-darba li inti dak li tagħmel għax rajt il-missier hekk jagħmlu. Qedtilna kemm il-darba li inti ma tgħid xejn minn żniedek, imma tgħid biss dak li tisma' lill-missier jgħid. Allura jiena naf li meta titkellem int hemm Alla warajk jibbekjah u jekk Alla jitkellma dik issir liġi. Tifhmuha? Imma x'għandna ħafna Kristjani well-meaning u ħafna minnhom fit-triqathom għall-ġenna grazzi Ġesu għax jħobbu veru l-Ġesu. Imma peress li ma femux l-iktar ħaġa li taġġeb il-Alla hija dik li ħafna ara ma tmux issemmihilhom għax jaħarbu. U hija propja dik li x-xitan iridek tkun għami minnha biex inti ma tistax topera fil-fidi kbira b'awtorità tas-saltna ġenwina għajek ma tifhimix. Għax inti qatt ma tista' timxi fid-dawl ta' xi ħaġa li int ma tifhimx. U dik tissejjaħ għal ħafna Kristjani kelma maħmuġa dawa sottomissjoni. Taħt missjoni. Ubbidjenza
taħt awtorità ikbar minnek. Ġesu, għanerġa' ngħidilkom, attribwixxa fidi kbira b'mod dirett, mhux indirett, ma' bniedem ma' xi ħadd li huwa taħt awtorità. U dar raġel tkellem b'awtorità fuq Ġesu u fehmu u ma ddubitax dak li l-kliem li kien ħajoħroġ minn fommu, ma ddubitax għaliex fehem li Ġesu huwa taħt awtorità. Ġesu ma joperax waħdu. Ġesu jopera taħt awtorità kbar minn tiegħu. Li Ġesu ġie mibgħut biex jagħmel rida ta' xi ħadd ieħor mhux l-aġenda tiegħu. Daqshekk ħafna Kristjani qalbu l-istazzjon issa. The mess in Christianity is submission. Ħalli naraw daqsxejn. Intom kollha kemm minnkom b'mod assolut għallejtu jdejkom li tridu jkollkom fidi kbira. Mela int ħati daqshekk. Ir-mulej ħadu ritratt mis-sema u daqshekk, int wieħed minnhom. Mela intom kollha u daw kollha tisimgħu llum, jogħġbok u ma jogħġbokx, kontabbli. Jiena u inti maħniex aħjar minn Ġesu. Tal-inqas, grazzi Ġesu. Ġesu għamilna daqsu. Mhux hekk tgħid il-kelma? Li Ġesu għamel il-qaddej daqsu, mhux ikbar minnu. Sewwa daqsu fis-sens, fl-istess livell ta' awtorità, mhux li Ġesu taħtita jew jiena nista' nikmanda li Ġesu fis-sens fuq dan livell. Le, Ġesu jiena taħt Ġesu. Aħna kollha b'mod dirett u indirett taħt Ġesu, imma fis-saltna hemm delegazzjoni ta' awtorità u meta jiena u inti naqbduha di, inkun nista' naħdem b'daq u nopra dik li jgħidula konfidenza divina. A divine confidence li meta inti titlob taf m'hemm bżonn tgerger, m'hemm bżonn tredden, m'hemm bżonn tirrepeti l-istess ħaġa l-100 miljun darba. Għax taf li inti qed topera f'awtorità divina għall-anjament divin, għax inti qed mhux biss ta' Kristu iwa jiena nissottometti lil-Alla. Stenna ftit. Issa tkun taf kemm inti tissottometti lil-Alla. Għaliex Kristu jattribwixxi fidi kbira ma' sottomissjoni lejn fuqek. M'hemmx another way. There is no other way. Naf li din tagħmel ħafna Kristjani nervużi. Forsi għalhekk ma smajt il-ħadd f'daw il-30 sena jipridka fuqha. Mintom x'ċwieċ. Ma qrajtilkom xejn barra mill-kuntest. Rajtuh wara tistgħu tmorru tażruha tinsibuha fil-Grik u fil-Ħibru għax hekk tfisser. Mhux xi ħaġa għax qed ninterpreta jiena bħala pastor. Pastor Gordon John Monse, jiena wkoll sottomessa għal dawk ta' fuqi. U biktar bwiċċi minn quddiem nitkellem b'awtorità. Għaliex nifhem xi tfisser tkun sottomess lejn awtorità. U għax nopera taħt sottomissjoni ta' awtorità mhux biss Alla, imma ta' l-awtorità delegata min Alla. Allura iktar bwiċċi minn quddiem nitkellem fuq dan. Jista' jkun xi wħud ma jistgħux jitkellmu fuq dax m'għandhomx awtorità li huma sottomessi lejha? Ma jistax hu. Ma nistax jiena ngħidlek ism inti tpejjebx meta li taf li jiena npejjeb. M'għandix awtorità ngħidlek pejjeb għax jiena il-parola tiegħi mbagħad ma jfisser xejn għalik. Tifhmu? Jista' jkun li għandna ħafna Kristjani madwar id-dinja ta' Malta inkluż li ma jistgħux jitkellmu fuq dan il-kunċett għaliex ma jifhmux dan il-kunċett. Ejja nkunu grazzjużi, forsi ma jifhmux. Immissa jekk ħajżmaw ħajkollhom jifhmu. Sewwa, allura ssib ruxmata x'inhu l-oppost ta' sottomissjoni? Ribellioni. Smajt għandek? Ribellioni fil-knejjes. Ribellioni fid-djar. Ribellioni fil-ħajja ċivili.
Illallu kemm tbidlet l-istamparija meta fil-bidu kienu jgħidu li issa you are free in Christ. Għajtu għat issa nista' nagħmel irrid. I'm free from the devil, from the bondage of sin. I'm free għaliex issa naf li il-mewt m'għandix iktar dritt fuqi. Tgħidli xi mhux ħadd mut. Le, ħadd minnu ta' Kristu ma jmut. Kull ma jagħmel transfer biss. Is-seta tal-mewt m'għandix jgħid fuqek. Inti tispiċċa l-pjan ta' Kristu f'ħajtek u dasek u toħroġ minn dal-ġisem u tintlibes ġisem glorjuż. Ħanejdlek, and if I'm hot now, watch me then. Halleluja. Kalli ngħidha dik, kif tista' ma ċempilx. Imma vera, mhux vera, hekk jgħidilna l-Skrittura, aħna f'ħakkatajn ninżaw dan il-ġisem u niġu mlibsa l-ewwel Korintin kapitlu 15 b'ġisem glorjuż. F'ħakkatajn. Glorja l-mulej, wieħed mill-misteri tal-fidi dak. Ġesu Pawlu jgħid, dan huwa misteru. Amen. Isimgħuha kollha kemm inkom Maltin, eżis Maltin u Awċin, Ċiniżi u Ġappuniżi, Indjani u Pakistani, isimgħu sew. Isimgħu sew. Number 1, biex inti titwiled minn ġdid u ġenwinament tkun salvat, x'kellek tagħmel skont Luqa kapitlu 9? X'kellek tagħmel biex int tkun żgur li jien salvat l-ewwel pass? Trid tgħid, yes, Lord! Mhux iktar li rrid jien, imma issa li trid int. Kellek tiġħad lilek innifsek xi trid int, fejn trid tmut int, kif trid titkellem int, kellek tgħid l-ewwel net no lili. Jiġifieri lilek innifsek. U mbagħad kellek tgħid iva lil Ġesu. Mela taf li ħadd ma jista' jsalvek ma tkun sottomess. Number 1, ħanibdew minn hemm. Jiġifieri s-salvazzjoni tiegħi hija b'mod dirett assoċjata ma' jien konxjament meta qed il-Ġesu mulej tiegħi, salvatur tiegħi, issa mhux laħseb jien xi rrid jien, għax irid jien naf li ma sax insalva. Kif irid jiena naf li ma sax insalva. Mela jekk irid insalva, irid idħol taħt l-awtorità ta' Kristu. Simple as that. Kulħadd tagħmilha di għalmenu kull minnu ġenwinament salvat, għax ma jfissirx għax tmur knisja, jew komunità, jew xirka, jew għaqda ġenwinament salvat. Imma jekk inti verament salvat li Alla kollha kemm intkom, inti kellek tgħidlu iva l-Ġesu. Imma mhux iva li kun nifsek ukoll, iva l-Ġesu lejlek le. X'kellek għamilt? Dakinhar taf x'għamilt int? Sottomettejt. Sottomissjoni. Però sfortunatament aħna għandna toma ħażina fuq il-kelma sottomissjoni, għax ħafna sottomissjoni. Isma', aqrawha, sottomissjoni, inti taħt missjoni. Inti taħseb li jekk ma tkun sottomess lejn Alla minti sottomess x'imkien ieħor. Wejki, qalbi tiegħi ta'. Pupu ħallu. Sewwa? Sewwa? Sottomess, jekk inti ma tkun sottomess lejn Alla, in sottomess lejn id-demonju ta'. Iġi, mela ħa nagħmilkom kliem mod ieħor. Jekk inti ma tkunx taħt il-missjoni ta' Alla, kun taħt il-missjoni tax-Xitan. Li waħad tippreferi? Kulħadd huwa sottomess lejn ħadd xi ħadd. Spiritwalment kulħadd. Kulħadd. Jew tgħid iva lil Kristu, jew tgħid iva lid-demonju. Tista' tgħidhom iva tnej? Le. Tifhmu? Mela l-moment li inti tgħid verament jien ta' Ġesu, inti fir-realm spiritwali x-Xitan qed jara xi ħadd li dan huwa sottomess lejn Kristu. Jiġifieri issa Kristu l-awtorità tiegħu fuq huwa rasu. Ġesu huwa rasi. Jien taħt Ġesu. Allura għalhekk issa x-Xitan jitlef il-jed fuq ħajti għax issa m'għadniex taħtu. Issa ġej trasferit għal taħt is-saltna ta' Kristu. Għalhekk issa il-Kristjan ġenwini Alla taqbdu għaddi.
jista' jkeċċi x-xjaten għax issa s-saltna li huwa parti minna ta' Kristu hija ħafna ikbar mis-salda ta' dlamijiet u salda ta' dlamijiet ikollha tmil għal dak li huwa parti mis-salda ta' dawl. Halleluja. Amen. Intom rajtu li xi ħadd li mhux Kristjan ikeċċi x-xjaten? Skolli le. Għax inti ma tistax tkeċċi s-salda li inti fiha għadek fiha parti minna. L-ewwel tkollok transfer u lejla ħana għaxut minnkom ħallaqakom transfer. Tiġi transferit, tmur issir parti mis-salda tad-dawl u l-moment li tagħmel hekk inti dejt sottomess tej taħt l-ola awtorità jisimha Ġesu Kristu u din l-awtorità telfitek that's it. Issa tista' teżerċita qawwa u forza fuq il-saltna ta' dlamijiet. Imma tkun ġenwinament ta' Kristu. Tkun ġenwinament imwieled minn ġdid. Amen. It-tieni. Meta Ġesu jsejjaħlek inti ġejt imsejjaħ biex tkun dixxiplu. Li kif tfisser mhux wieħed li jemmen f'Ġesu. Disciplina. Li inti issa bażla mhux bil-feelings. Feelings. Nothing more than feelings. Trying to forget her. I feel something. It's running. Shh. Hallelujah. Brother Matthew, ħajnamlu our worship song di. Le. Taf kemm nagħmel affarijiet jiena bħal ħafna minnkom. Għal Kristu u ma nħoss xejn, anzi nħoss l-oppost. Naqbdu waħda li kulħadd tħossha. Maħfra. Inti taħseb li dejjem tħoss li tixtieq taħfer. Erħilu ta' jekk taqbadha b'rivelazzjoni tkun qed tpaxxi lil għadu meta ma taħfirx, hekk ċwieli qed tagħmel dannu lilek innifsek hekk ċwieli. Lil min ma taħfirx ma tagħmillu xejn. Ġifieri iktar. Imma hawn min jgħidu ma rridx naħfer. Inti x'inta taħseb għax ma taħfirx il dak qed tagħmillu xi ħaġa jew lilha. Inti xi darba rajt li xi ħadd imut xi ħadd ieħor bil-valenu li xarab ħadd ieħor. Mela, meta jiena number one is-sottomettejt jili nifsi biex Ġesu jsir is-situ salvatur tiegħi. It-tieni, once li sirt disciplinat għażla, jiena sottomettejt issa lejn il-kelma. Jekk tridu tkunu tassew id-disċipli tiegħi, x'għamel? Żommu il-kelma tiegħi. Issiru tafu l-verità u jekk issiru tafu l-verità tal-kelma tiegħi, intom tinħelsu. Ġwanni 8:31 sa 32. Mela meta jiena nissottometti li kif nissottometti li nifsi l-kelma? Kif? Li meta d-dinja tgħid li nara xtejt il-kelma. Meta it-tobba jgħidulek ħadd mut u m'hemmx fejqan, ninjora nikkanċella u nara xtejt il-kelma. Meta s-soċjetà jgħidlek li jimluk b'ruxma ta' biża' u l-news jimluk b'ruxma ta' biża', inti tara xtejt il-kelma. Mela kull ħaġa jiena ma narbilx iktar la xejn is-CNN, la TBN, la TVM, la il-Super One. Ma nibda wieħed minnhom. Għaliex, għax jiena sottomettejt lejli xejn il-kelma ta' Kristu fuq kull ħaġa. Hawn nies li mietu qabel żmienhom għax minflok żammew ma xtajt il-kelma, għamlu dak li qallhom it-tabib ola iktar importanti ta' valur iktar ola milli xejn tella u d-dar kmini. Kemm inti fl-erja ta' finanzi, relazzjonijiet,
ġobbijiet, karriera, kemm qed tissottometti lilek nifsek bħala dixxiplu lejn il-kelma tal-Alla. Meta tisma' xi ħaġa xtejt, smajthom x'qalu pasti. Le. U laqqas importani x'qalu. Pastor, taf x'qalu fuqek? Ma importanix. Inti taf xejn Alla fuqi? I am fearfully and wonderfully made. I am blessed. I am anointed. I am chosen. I am handpicked. I am loved. Hallelujah. Smajt Alla fuqek? Għattifum? Il-bniedem li huwa vera disċiplu jissottometti lejn il-kelma tal-Alla u relevanti xtejt id-dinja, xtejt it-sija, xtejt il-nanna, xtejt il-kuġina, xtejt il-kelma. Number 2. Number 3. Hawnhekk issa fejn l-affarijiet fejn ċertu Kristjani jibdew jitredu. Fis-saltna inti dejjem tissottometti lil xi ħadd. Ħanaqbes dak li huwa ħafna Kristjani jsubu u ħossuhom vera nervużi fuqha. Mara tissottometti lir raġel tiegħek fi Kristu. Imma mhux ħanagħmel fuqha elenku ħalli n-nisa ma jobodonix illejla. Ovvjament, raġel make sure li inti sottomess lej Kristu. Imma, ħanaqbis dik, għax dak hemm seminar sħiħ fuq. Imma taf li inti wkoll imsejjaħ ikmandat minn Alla biex tissottometti lejn missierek spiritwali. Kont taf din? Lejn il-pastor tiegħek. Jista' jkun l-apostlu tiegħek. Ma ġeneralment l-apostlu jkun pastor bil-fors, as well as, għax mhux kull pastor huwa apostlu. Ma kull apostlu huwa pastor. Xi l-apostlu jżomm il-messi mid-dinja kollha. Marħila dik, għajna jgħidulu pastor. Jekk knisja topera f'ordni, dak huwa pastor. Huwa l-missier spiritwali tiegħek. Taf il-Bibja tgħidlek li inti trid tissottometti lej? Ma mhux dejjem naqbel. Dik hu dejjem taqbel ma jkollok bżonn sottomissjoni. Issir submission becomes unnecessary if you always agree. Issa, l-ebda pastor li naf fid-dinja, għal-kemm hemm min xuħud minnhom ma naqbelx magħhom bħal ma jaqblux miegħi, it's okay. Ma għadna qatt ma smajt l-ebda pastor jgħid il xi ħadd jew il-kongregazzjoni tiegħu mmorru ħudu l-ħaxixja. Forsi ninkoraġġikom tmorru tieħdu s-siwi għax tajjeb għalikom imma dikol ħafna minnu jien. So, imma għadna qatt ma smajt pastor f'kamp Kristjan li l-poplu tiegħu jgħidulhom xi ħaġa tad-dannu. Issa hekk inda ma taqbilx mal-pastor tiegħek sew intom hawn u sew il-kongregazzjoni kollha ta' Malta. Ma taqbilx miegħu f'affarijiet forsi kif jireġi, kif imexxi, għax jgħid u għax iwerżaq, u għax iċċajta u ma xiċċajtax, u għax serji żejjed, u għax idum, u għax ma jgħidx biżejjed, għax ma jidħolx iktar fil-fin, għax ma Listen, dik hija opportunità għalik biex tikber. Mhux qed nitkellem fejn hemm dotrini folos, qed nitkellmu fuq dotrini folos, hemm postijiet fid-dinja fejn hemm dotrini diaboliċi, hemmhekk ħanejdlek aħrab. Imma f'ħafna mill-knejjes li naf bihom jien anklus ta' Malta għalkemm hemm ċertu dotrini sekondarji huma żbaljati, imma fuq dotrini primarji ma naħsibx li hawn li naf bihom jien ħanidej. Apparti b'kull rispett lej Xhieda ta' Ġeħova, Mormons, all right, ma dak laqas inqishom bħala Kristjani, u mbagħad għandek il-Kattoliċiżmu Ruman dak ukoll għandna problemi kbar. Imma ħajniedu Kristjani. Fid-dottrini prinċipali maġġuri, issa, jekk inti hawnhekk ħan nagħmel xi wħud minnkom nervużi, right? Jekk jien missierek spiritwali, li jekk suppost jekk inti twilid din id-dar, right? U inti tkun sottomess lejn dan il-missier. Nies u tfal oħra ta' familji oħra jridu jkunu sottomessi f'dik id-dar. Forsi xi wħud minnkom tgħidu modi fejna fil-Bibja. Ħanurikom. Morru fl-ewwel Pietru 5. Ftakar sottomissjoni tfisser
jiena taħt missjoni. Jiena aħna fid-dinja fil-ħajja wkoll għandna mistirijiet naturali, sewwa. Jiena mistiri naturali. Illum qiegħed mal-mulej 13 sena ilu, kont nħobbu immens u kien iħobbni ħafna iktar. Mhux bil-fors dejjem rajna għajn mhux affarijiet ta' barra minn hawn, ma sempliċement aħna sempliċement we're different. Tifhem? Ma mortx infittex dar oħra din. Issa ngħidilkom għaliex din hija importanti ta'. Għax apparti li tikkrea diżordni u konfużjoni fil-ġisem ta' Kristu, titnejlekx tagħmilha l-fidi tiegħek tixrinka jilek. Mhux ovvja. Mela inti għax inti kellek test taħrab. Jew nkella forsi mhux test għax kellek il-pasar ma' biex miegħu, kemm hawn Kristjani jgħidu jiena parti mir-River of Love, ma qatt ma tarhom hawn. Li ma parti mir-River of Love? Long distance relationship? Immaġina, tifhem it-tfal tiegħi? Erħilhom li għandhom żgħar, orrajt? Imma jgħidu isma' l-papa tiegħi Gordon u mammi Mariella u aħna parti mill-familja. U ngħidulhom dak kien ma nara hawnhekk 5 snin. Issa, vera twilet minna, minn natural, imma mhux qed jagħmel parti attiva fil-familja. Xi ħaġa mhux qed topera sewwa. Qed tifhmu? Ovvjament fl-ispirtu jiena għandi ulied li jibqgħu dejjem uliedi, anke jistgħu jiġħduni, ma xorta jibqgħu uliedi, għax inti dak li jitwieled fis-stomp natural qatt ma tista' tbidlu full stop, period. Tista' tkun ulied tajjeb u tista' tkun ulied ribellus, dak affarijiet tiegħek. Ma jinkorreġġikx tkun ribellus għax dak li inti taħt tiżra 100% ħataħżdu. 100% you can take that to the bank. Sewwa, imma araw xi jgħid l-iskrittura fl-ewwel Pietru pereżempju kapitlu 5. U hawn bosta skitturi ta' bħala di. Mhux waħda. Aħna qed ngħid intom kollha qollejtu jdejkom. U xtaqtu 3 darbit ikkonfermajtu u dak li bitejlek dak li jiġi konfermat bi 3 darbit jiġi that's stabbili. Li intom tixtiequ jkollkom fidi kbira. Ej li inti għandek Kristjani fid-dinja inkluż anke f'Malta. Fejn dan il-kunċett ma jafu xejn fuq. Jgħidu jħobbu l-Ġesu. Imma kollox tħobb dak li jgħid Ġesu jew dak li trid inti, dak li qabel għalik. Ġożaja u Mikajas ġieli ngħidulhom affarijiet biex jagħmlu jew ma jagħmlux, forsi li mhux bil-fors dejjem jaqblu. Imma fid-dar tal-missier jew kollhom jobdu. U nirringrazzja l-Alla għaliex il-mulej tagħna grazzja kif inrabbu daw iż-żewġ ġuventur gustużi. Jixbħu l-miżierhom. Naf li kontu qed tistennew ġejja allura tajtilkom. Ara ma smax xi ħadd minnkom tgħid nikraħ għalik jiġifieri. Ma jistax ikun. Jekk inti t-tifel tiegħi ma jistax ikun. Jiena sbieħ biss nagħmel. Jew it-tifla tiegħi kollha sbieħ. Immens sbieħ. Alleluja. Amen. Imma isma' għandi ara. Vers wieħed, l-ewwel Pietru 5. Dan huwa talim biex inti jkollok fidi kbira. Qabel ma naqralkom l-ewwel Pietru 5, ħanaqralkom din il-frażi. Isimgħuha ħanaqralkom bil-Ingliż u bil-Malti, isimgħuha. In the realm of the spirit, we measure power and authority not by size, riches or age or longevity. In the realm of the spirit, authority is measured by where we are submitted, to whom we are submitted, and how much we are submitted. Satan does not care how many letters you have behind your head, your name, how many healings you've seen in your ministry. Mela, Xitan ma jimportax kemm rajt nisi fiqu, anka nisi salvaw. Anka nisi nħelsu. Ix-xitan jaf intix qiegħda jew qiegħed forni sottomess lejn dak ta' fuq. U jitħaq bik. Tgħid li ma jiena lejn il-mulej biss sottomess.
Meta aħna nissottomessu lejn l-awtorità delegata minn Alla, mhux dawk li appuntaw lilhom infushom, dawk li ġew verament impuntati minn Alla. Bordni divina, biblika, apostolika. Meta jiena sottomess lejn il-pastor tiegħi sewwa. U nirringrazzja l-Alla hekk meta l-mulej sejjaħli, nkun imsejjaħ, il-mulej sejjaħli biex inkun miegħhom, ħanibqa' sottomess lejn il-pastor tiegħi. Jien nitkellem din il-konfidenza għaliex għamilt żbalji f'ħajti. Imma f'din l-erja nirringrazzja l-Alla, Alla vera proteġġini. Jien ma qatx niġri minn knisja l-oħra, infittex pastors min ħajqbel miegħi. Se ngrazzja l-Alla twilid ġo knisja healthy, perfetta ma teżisti mkien, imma healthy. U kien hemm ċertu ordni li ċertu knejjes f'Malta u fid-dinja laqas ixammuha l-ordni. U di biċ-ċertifikat jgħidilkom. U jekk hawn xi ħadd qed jieħu għalih, hu għalik. Kollha kollox tista' tieħdu għalik. Isma'w, ħanidilkom bil-Malti. Fir-realm spiritwali, id-dinja spiritwali, l-anġli, id-demonji, ma jkejlux il-qawwa u l-awtorità bil-kobor, jew bir-rikkezzi, jew kemm tgħix ħajja twila. Fir-realm spiritwali, l-awtorità tiġi mkejla permezz ta' kemm int sottomess, fejn int sottomess u lejn min int sottomess. Hawnhekk ħanamel bosta Kristjani nervużi. Jien sottomess lejn xi ħadd sottomess. Ma taħdimx fir-realm spiritwali, fir-realm spiritwali. U iktar fl-okkult. Jekk inti għandek covering spiritwali li mhuwiex sottomess lejn covering spiritwali li huwa missieru jew ommu ma missieru spiritwali. Ma taħdimx. Għax l-awtorità hija dejjem delegata, qatt ma tista' tiġi assumata fuq innifsi. Hawnhekk għandna bosta li huma pulizija. Fil-kort tal-pulizija hemm rank. Ta' fuq dejjem jagħti rank awtorità taħt. Hemm ta' taħt. Imma bħalma qal Ġesu, dak li huwa għandu l-awtorità fuq, għandu l-awtorità lejn taħtu. Qed tifhmu? Qed tifhmu bħal ċenturju. U Ġesu isejjaħ din fidi kbira. Amen? Jekk jiena u inti, jekk jiena fejn jiena imħawwel, fejn jiena kbirt, ġejt mrawwem fejn minnhom missieri u ommi spiritwali, hemm affarijiet li ma nqabilx magħhom f'ċertu affarijiet. Sawwa. Inti xi darba tqajt ma xi ħadd fid-dinja taqbel f'100% f'kollox magħhom. Ismawni, u dik mhix aħu biss mhux pastors. Luċifru Alla ma qabilx, tafu? Min kellu raġun? Alla. Adam u Eva ma qablux Alla fil-ġin ta' Eden. Ma qablux lanqas. Min kellu raġun? Ġesu u d-disċipli tiegħu bosta tal-uħ abbandona u ma sottomettux. Bħal Ġuda, Ġuda mhux unika wieħed kien hemm biss Ġuda x'għamel balbuljata kbira miskin, illum qiegħed fl-aw biss dal-infej. Imma isma'ni, din hija xi ħaġa li topra fis-saltna sew fit tadlamijiet u anke tad-dawl, believe it or not. Taf li anke d-demonji sottomessi lejn xi. Taf li kif ir-realm diaboliku id-demonji ma jistgħux jaqbżu rank. Taf li inti fir-realm diaboliku id-demonju pereżempju ta' ħalaxa ma jistax jgħid ħan nimmovja ta' ħanmur transfer ħax ġdid. Tidnet għax dawk jissejħu demonji assajnjati għal territorju u ma jistgħux imorru hemm. Taf li inti jkollok tagħmel rapport tal-pulizija jgħidulek fejn toqgħod ħi, mula mir rapport tar-raħal tiegħek.
Intom taħsbu li dawk xi ħaġa ġdida fin-natural? Dawk huma kollha prinċipji fi spiritwal u ħafna Kristjani kontinwament jagħmluhom violation. Mbagħad jgħidu għaliex ma nistax nieħu ruħ għax qed topera bħala balalu. Bħal ma nħobb ngħid, jħobbu l-Ġesu bla moħħ. Amen? Vers wieħed tal-ewwel Petru 5 marwen. Nitlob lil presbiteri li hemm foskom presbiteri ġifieri pastors. Li jiena bħalhom jiena wkoll presbiteru pastor ukoll u xut tbatijiet ta' Kristu. U bħala wieħed li għandu semm il-glorja li għad trid tidher. Iraw il-merħla ta' Alla f'data f'dejkom. Ħudu ħsiba mhux bil-fors imma minn qalbkom. Jien ma nagħmel xejn bil-fors. Ġifieri jiena xogħol inxandar, issa mbagħad stalik jew tebdi jew ma tebdix. Affarijiet. Sewwa, ma ħan isforza l-ħadd, ma nistax. Għasalla ma jista' jisforza l-ħadd. Believe it or not, laqas id-demoni ma jista' jisforza. Inti jew tikkoopera malla jew tikkoopera mad-demoni. Fostom. Kif irid Alla? Hekk il-mura jrid. Mhux bil-qliq bil-iħbaċ, ġifieri hawn min kien jagħmel dawn l-affarijiet fid-dinja u għadhom ma żallhom, jagħmluha għall-flus. Mhux qed ngħidlek li ma jitħallsux u m'għandhomx pagi dik xi ħaġa oħra, imma hawn min jagħmel jiġri dawn l-affarijiet għall-flus. Imma bil-ħeġġa għall-imħabba. Mhux bħalli kieku taħkmu fuq bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, ġifieri aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Jiena ma nista' nisforza aktar minn xejn. Tħabbix ħosek ma nisforza aktar minn xejn. Forget it, no way. Imma billi tkun eżempju tal-merħla. Dak huwa xogħolna. Però tara ma taħsibx li inti m'intix ukoll eżempju wkoll ħadd ieħor, Imma aħna rridu kull min imexxi, diaknu, xieħ, elder, pastor, apostlu. Rridu nkunu eżempju, perfetti imkien, ħadd, impossibbli. Imma rridu nkunu eżempju. Sewwa? Għalhekk mela jiena ma nistax, jien bħala taħt il-grazzja tal-la Gordon John Manxej, nitkellem fuq dawn l-affarijiet għax jiena nopera f'dawn l-affarijiet. Ma nistax kieku nippritka fuq dawn l-affarijiet u jiena stess qed nagħmel violation di dawn l-affarijiet. Xitan kieku dit daħka kbira fuqi. Imma għaw fid-dinja inkluż Malta li jiżżuffjettaw u pastors, u jiena ma nagħmilx fil-pastors. Għalhekk li qed sew, u żgur mhux kif Alla jridek. Vers 4. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir tiksbu l-kuruna tal-glorja minn suġa minn wart li ma jitbilx. Hekk ukoll intom iż-żgħażagħ, waqgħu hawn iż-żgħażagħ. Oqgħodu għall-kelma tal-pastors, presbiteri, pastors. Min qed jgħidu dan? Gordon Ġeman xi qed jgħidu? Ukoll kemm intom imbagħad ilbsu l-umiltà ma' xulxin. Ara x'ħajjed. Alla jefqilhom il-kburin imma lillum li jagħtihom il-grazzja. Mela kunu li taħt lid setana Alla, x'għandha x'aqsam l-umiltà ma' xiex? L-umiltà għandha x'aqsam ma' xiex? Ma' sottomissjoni. Mela meta jekk jiena u inti ma nkun sottomess, x'qed inkun? Gburi. Faċli tgħidha inti pasti. Biex imbagħad dak li tgħid inti se niftit. Jien taħt awtorità. Update sakemm Alla oġbu li jiena niġi mibgħut. Mhux battu tlaqt. Mibgħut. Quddiem knisja eluf ta' nies. Meta tkellem mal-pastors u ma wasal il-ħin biex niġi mibgħut. U jekk hawn xi ħadd qed jaħseb tgħid, da tgħid għalija, le għan-nanna. Jekk in-nanna taraħ qed ngħid għalik ukoll. Daw kollha botti, dawn ma botti xejn, dawn huma bibja. Jekk qed toħodhom bħala botti wis probabbli għax qegħdin igżuk u għandek bżonn tismagħhom. Iddaħkuni ċertu nies. Pastor, toqgħod tibgħat il-botti, x'botti hum qalbi? X'bott? L-unika bott li nħobb jiena l-bott tal-fażola. Dak nixtri ħafna minnhom għax nieħu l-bajt bil-fażola. Dak l-unika botti li niftaħ u li nuża fil-ħajja tiegħi, botti tal-fażola. U forsi xi waħda l-ewwel hemm tat-ton taż-żejt. Ma tantx jiena bniedem ta' botti ta' jien.
Qed norikom bl-iskrittura fil-kuntest, ma qed nieħu xejn barra mill-kuntest. Kun mela li taħt lid setana Alla biex hu jerfakom meta ikun il-waqt, mhux meta trid int, meta jkun il-waqt. Ixħtu fuqu il-ħsibijiet kollha tagħkom għax hu jaħseb fikom. Ara x'għandi ġej. Kemm hawn minnkom tridu toperaw bl-awtorità fuq id-demonju biex ix-xitan ma jistax imissek. Dak li wejjed Alla wara kollox. Ma taqbadx vers wieħed mill-Bibja u tagħmel violation ta' turrun oħra barra mill-kuntest. Ara x'inhu ġej. Il-kuntest huwa sottomissjoni kulħadd jgħidha lejda awtorità Alla. Ara x'inhu ġej. Vers 8. Kunu meqjusa wassu. L-għadu ta'kom ix-xitan qisu il-jun jaqjat. Idur jfittex il-min se jibla. Lil min ħajibla taħseb? Fil-kuntest ta' il-passaġġ, min taħseb li ħajibla? Lil-buri li mhuwiex sottomess, għax minn sottomess huwa omli. Ifqulu sħaħ fil-vidi, intom tafu li ħudkom imxerdin mad-dinja, qegħdin jaqsmu magħkom l-istess batijiet tagħkom. Amen? Morru Lut kapitlu 13. Ħanilkom, meta Gordon John Manxej jipritka, jiena m'għandix biss lilkom taf moħħi, għandi l-Malta għawdex kollu. Dom tirrealizzaw li għal-glorja tal-Alla biss u għal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu, Gordon John Manxej huwa vuċi f'dan il-pajjiż, u ħafna fajt li saru jafuhom il-Kristjani f'din il-Malta saru jafuhom minn dan il-ħmar. Hija r-realtà. Amen. Ħmar with horsepower. Mela. Kapitlu 13 ta' Lut, vers 7. L-Knisja tikellemaw, Lut 13 vers 7. Ftakru f'dawk li jmexxukom, dawk li waslulkom il-kelma tal-Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjitkom. Kuljum naħsebha fuq għajn. Kuljum naħseb fuq it-tmiem ta' ħajti. Dik l-Aziza oħt sal-ġimgħa l-oħra kienet 10. Daħlet l-isptaru qatluha. Hekk ħanibqa' ngħid. Aħsbu f'dawk li jmexxukom, dawk li waslulkom il-kelma ta' Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjitkom u ħajjithom. Imxu fuq l-eżempju tal-fidi tagħhom. Vers 17. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom, xi tfisser oqgħodu? Submit to those who are above you. Pastor, imma mhux sewwa tgħidu inda dak li, mela min tridu jgħidu qalbi. Tista' tgħid għandkom iġa f'moħħhom min se jgħidu dak li. Ejli min ħajjgħidu? Min ħajpritka? Għalek xi kultant jgħidu li minti missek ma tipritkax fuq dal. Mela min tridu jippritka? Jiena nippritka fuq is-salvazzjoni, fuq il-ġenna, fuq l-infern, fuq il-fejqan, fuq il-ħażin. Da le allura għax qed nifisek il-kallu? Kollox irid nippritka għax minnu pastor qed jippritka b'bufej sħiħ. Xi kultant naqtolkom bid-daħk u xi kultant naqtolkom b'xi xabla minn Alla. Ma noqtolkom xejn ta' li għednejnkom jien noqtolkom naqra il-ego tiegħi, li rrid jien kif l-aġenda tiegħi u x'naħseb jien. Kill it in Jesus' name. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u qobduhom. Imma jekk ma naqbilx, qobdihom xorta. Sakemm moħħa jgħidlek xi ħaġa xi ta' marra minn hawn, ma naf l-ebda pasta li jgħidlek. Ma naf qatt l-ebda passer jgħidlek mur oqtol, mur istraq, mur ħud droga, mur ħaxixa. Qatt ma smajt il-ħadd Tifhmu ġifieri għax ġifieri l-pastors kollha li nafin, sew dak li għandi relazzjoni tajba magħhom. Sew dak li forsi ma tantx nafhom, qatt ma smajthom jgħidu xi ħmerija bħal di. Issa forsi jgħidu xi ħmerija, forsi hawn min jgħid għax il-fejqan mhux għallum. Dik ħmerija. Sewwaw daw anzi.
Għaw min jgħid li doni tal-Ispirtu Santu għaddew, dik ukoll da oħra. Imma dik hija dottrina li ukoll kikun id-bejadna għamilna jiena, mhux naqra ħafna, imma bija ħadd ma ħajlek mur iż-żabel u titobdini għaxin il-pastor. Ħadd ma ħajlek jekk hu. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Jiġifieri daqshekk hija diffiċli għax ħafna mill-affarijiet li aħna actually pereżempju jiena meta jiena llum taħt il-pastor tiegħi ċerta waħda, ma meta kont fih dan il-knisja u qabel ma ġejt mibgħut, ma kien hemm xi affarijiet qal biex inkun sottomess għalihom ta' ma kien hemm xi affarijiet ta' barbana. Meta taħseb fuqha, ġifieri tgħid. U vuja forsi minflok kien nagħmel hekk ikun nagħmel hekk, imma ma kien hemm xi affarijiet ta' barbana minha. Qed tifhmu? Għaliex qed ngħid dal-kliem? Biex inti quddiem Alla jkollok il-konfidenza. Quddiem id-demonju topera b'konfidenza. Mela jarak fuori ordine. Jarak ribellus, rasek jibsa li trid int tittaddi tiegħek. Fejn tidħol l-awtorità, irid jgħaddi dak ta' fuqek ta' mhux tiegħek. Mur ipprova l-boss ix-xogħol ara ta' min tgħaddi. Imma niġu fil-knisja, aħna free, kulħadd jagħmel li jrid. Kemm inti qarraq. Ftakru li s-saltna Alla hija armata. Immaġina kieku xi branch tal-armata tgħid aħna ħanamlu kif irridu aħna. Tiġi armata mbagħad. Ma tibqax armata. U l-ewwel ħaġa ma tiġi armata minna taf x'inhi? Mill-awtorità. Tifhmuha? Għax inti biex tibqa' taħt l-awtorità u topera fl-awtorità, tibqa' sottomess. Ħalli kollok fidi topra b'qawwa kbira. U meta titkellem int, ix-xitan jinnota. Mhux da jagħmel li jrid ta' tux każu paddej. Issa qed ngħidilkom ta' dal mhux biċċajt. Da ma ta' jiġi korreġu da xorta jagħmel li jrid mela għaddi minn fuq goffa. Ma nistax nifhem passer taf kemm inni nitlob. Iva ħi. Iċċekk jena naqra il-gadget ta' fej kemm inti sottomess. Takar Ġesu Kristu li jiena u inti msejħinna u metaw. Qatt ma ġġieled darba mad-demonju laqas darba. X'għandna rux meta Kristjani ħin kollu jagħmlu spiritual warfare. Fight this devil, fight this devil, fight this. Can you tell me why you're fighting? Because I thought he was already defeated. You're feeding him. Ix-xitan, letteralment, jismu Belzebub. Prinċep ta' d-dubbin. Id-dubbin, unutli tuqgħod kaċċihom, neħħi l-ħmieċ u li kelli tħallilu fuq il-bank. U ma jibqgħux jiġu d-dubbin. U ħafna Kristjani ħin kollu spiritual warfare. Indi nitqabad mad-demonju. Għalfej? Għala. Jekk qed tħossok li inti titqabad ħafna mad-demonju, la tħares lejn Alla u laqqas id-demonju, ħares naqra lejn il-merita. L-Iskrittura ma tgħidlekx il-fidi tagħna tirbaħ fuq ix-xjaten iż-żgħar jew l-bar, il-fidi tagħna tirbaħ fuq id-dinja kollha. Dak li Alla ta' mhux Gordon Ġumanxie, l-ewwel Ġwanni 5 vers 4-5. Akbaru dak li hemm fik minn dak li hemm fid-dinja. Amen? Vers 17. Għal dawk li mexxukom u għabduhom għax huma jassu fuqkom. Jiena marit il-ħadd jassess fuq il-mulej biss. Taflak qalbi tiegħi. You're in the wrong kingdom. Jassu fuqkom għal ġid tagħkom. Jiena niċċassab ċertu Kristjani li jiġu kif jgħidu they're beaten up by the devil. Beaten up. Mbagħad jew pereżempju tant kisser fihom id-demonju. Mbagħad Pastor ġej tal-Knisja. Ġej għall-funerali. Murant l-oħrajn
يوم الميتين لنا يتناهين. You're wasting your life. تف الفات li inti tiġi l-Knisja tixxierek hija parti mis-sottomissjoni tiegħek. Taf Aziz inti li dejjem issegwini u tgħid jiena ma nitlifx programm. U x'in il-problema tiegħek għax-xogħol tmur, il-qagħdi tmur, tagħmel groceries tmur, shopping tmur, il-baħar tmur. Toħroġ fil-weekend tmur biex inti tiġi tixxierek imilla kif Alla jrid jik m'għandakx problem, għandek problemi. Għal dak m'għandek xin. Mbagħad taqla xi xeba nobbis minn għadda id-demonju, u mbagħad konta ġej pastor. Msiken, jażra. Il-poplu tiegħi jiġġarraf minnu qasar fin. Għax huma del pastor sakom, u ovvjament f'Knisja pastor wieħed għandu jkun hemm. Jew nkella senior pastor jkun hemm pastor oħra taħtu. Huma dak li jassu fuqhom għal ġid tagħkom għal nies li iridu jagħtu kont tagħkom. I'm not looking forward to this day. Tafu li l-pastor tagħkom qed jagħti rendi kont għalik? Għal dawk li intom tgħidina ma nemminx fil-pastors, tista' tgħidilli ma pastor ħajti rendi kont għalik int? Jew nkella għal dawk li tiġru minn knisja l-oħra u xbajtu tagħmlu s-seba' fis-sitt tal-knisja madwar Malta għawdex. Meta tmut liema waħda minnhom ħadet fnek. I'm serious. Tgħid li mhux qed naħseb ta' tafx għana u l-ewwel aħsbu fl-aħħar ta' ħajtkom ta'. Hey, għax dawn ikunu jiswilkom jekk intom, ovvjament isma' vers, ekku ma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ. Nirringrazzja l-Alla l-maġġoranza ta' River of Love jagħtuni l-ferħ. Xi kultant ikun hawn xi meża l-ewwel hemm. Imma qbija biċċa kbira huma naċ jħobbu lill-Alla u uħobbu lili. Imma jien inħobb lilkom ukoll. U nixtieqilkom il-ġid, actually. Da mhux qed ngħidha biex impressjonakom, u nemmen li kull passer jixtieq il-ġid lil-naċ tiegħu. Inkella he's in the wrong business, ovvja. Sewwa, issa perfett ħadd, imma nemmen li l-passers kollha jixtiequ il-ġid lin-naċ tagħhom. U le, praise God, mbagħad nibgħatlek ċek darba oħra. Qed inkun ġenwin magħkom, qed inkun reali magħkom hawn. Għaliex jiena u inti irridu nkunu quddiem il-mulej xi ħadd li jgħid dan ir-raġel, din il-mara, huma nies ta' fidi kbira. U Ġesu jassoċja fidi kbira ma' sottomissjoni lejn awtorità. Amen. Ħana rikom l-aħħar vers, praise and worship. Would you come? Ħattu bilxi. Grazzi Ġesu. Morru fi ktib ta' kelkom taħsbu li kelkom bżonna li? Grazzi għal dak il-wieħed leħen jgħajjat fid-deżert. Li għal kellna bżonnu. Birku lill-pastors. Jekk jien il-pastor tagħkom, għal-ġid tagħkom birek lili. Issa, mhux qed inkun pastas, sa ċertu punt m'għandi bżonn il-barka tagħkom, għax ovvjament jien għandi l-Kristu daqs kemm għandkom intom. Imma inti qabel il-ġid għalik li inti tbirek il-dak li għafu, Għan tifmu? Jiena nbirikkom, infatti, intom fit-talb tiegħi kull jum. Kull jum nikkaverjakom fit-talb tiegħi, kull jum. Grazzi Ġesu. Mela ta' xejn. Grazzi Ġesu. Luqa disa, morrem, Luqa disa. ħanna rikom xi ħaġa li di vera fetħit li għajnejja meta rajta. Kunu onesti miegħi. Di kontu rajtuha din lezzjoni tal-lejla. Kontu rajtuha qabel intom. Kontu rajtuha, għand rajtin. Rajtuha intom, rajtuha qabel kontu. Kemm hawn minnkom li lkom Kristjani iktar minn 10 snin, olli di?
ġili rajtu għan 10 snin dettalino. Li il-fidi kbira hija b'mod dirett konnessa ma' sottomissjoni. Sottomissjoni lejn Alla, Kristu Ġesu, sottomissjoni lejn il-kelma talla, li dak kollu ngħaddi minnu jiena dejjem inqis tgħid il-kelma f'kollox. Fuq il-finanzi jiena nagħmel xtejt il-kelma. Fuq it-talb jiena nagħmel xtejt il-kelma. Fuq il-maħfra u l-imħabba jiena nagħmel xtejt qed inkun sottomess lejn il-kelma. Fuq rigward ta' jiena nopera f'fidi kbira jiena nagħmel xtejt il-kelma. Nissottometti lejn awtorità fuqi biex jiena nopera f'awtorità fejn il-fidi tiegħi tisseħħa kbira. Ħalli meta ngħid kelma jien ikollha peace fir-realm spiritwali, mhux biss paroli fieraħ. Nagħti glorja lil Mulej, number 1 jiena bla mistħija raġel sottomess. Lejn Alla, mhux qed ngħidilkom ma niżbaljax, u lej dawk ta' fuqi. Ma ngħid qatt xejn kontra dawk li huma fuqi. Dak mhux għax dejjem narajn fuqi, imma ma ngħid xejn laqas kelma waħda. Imberikom, ningrazzja Alla lihom, kienu huma li tellaqawni. Kienu huma li tawni il-Kristum. Apparti li jiena b'mod sopranati speċjalment jien, forsi mhux kulħadd il-każ hekk, ma xorta waħda ma tagħmilx differenza qudiem Alla. Jiena l-Mulej kelli b'mod sopranaturali fejn qalli int hemmhekk irridek. Jiġifieri, u Alla meta jgħidlek kelma ma jbiddilx fehmdu, no? Sewa. Qed ngħidilkom da kollu biex intom toperaw b'konfidenza. Taf meta ħanilkom aħwa. Please, il-Mulej tikom il-grazzi tifhmu għadi. Taf kemm tħossok tajjeb meta inti qed titlob fuq il-morda, meta inti qed tevanġelizza, meta inti qed tkeċċ id-demonji. U taf li d-demonju f'daw l-areas taf li ma jista' jsib xejn ħażin fik. Ħanilkom il-kontra kieku kif inħossni. Immaġina kieku jiena ħatta kontra l-pastor tiegħi. U naf li x-xitan jara fl-awtorità. Il-moment li jiena qed nipprova nkeċċ id-demonju minn għand xi ħadd u jara li jiena ribellus kontra l-pastor tiegħi, ħanġieli t-salta ta' dlamitiet u bija u jagħmlu parti bija. Għax jaf li m'għandix awtorità, għax l-awtorità tiġi dejjem minn awtorità fuqek. Allura meta jiena nopera f'dawn l-affarijiet nagħti glorja lil Alla, mhux għax jiena dal-persuna perfett, minix perfett, far from it. Far from it, minix perfett, kiena bħalkom ukoll nista' nisbalja. Bħalkom għadni qed nikber. Għandi naqra żgħira aktar responsabilta minnkom qudiem il-Mulej, ovvjament naqra żgħira. Għalhekk għandkom titolbu għalija, ma tqulli għandi. U ma nagħmilx ħafna affarijiet għax inħosshom. Ħanagħmel ħafna affarijiet propju il-kontra nħoss. Inti taħseb li ma jkollix abtit li jitlali u l-rabja u nkisser u l-ewwel ma nagħmilhom xan, grazzi Ġesu Alla ħares. Ma qasik kieku għamilthom, ngħidlek I'll join your club. Mhux ħan iġġustifika l-ħażin ta' imma bniedem jista' jiżbalja sewwa. Imma nirringrazzja l-Alla u nagħti glorja lill-Alla biss. Li minn mindu kont għadni żgħir fil-Mulej, f'din l-erja Alla verament ippreservani. Bis-seta ngħidilkom, he really protected me. And I am truly, from my heart, grateful. Għax nista' nitkellem b'wiċċi minn quddiem fuq dawn l-affarijiet. Halleluja. Fluqa kapitlu 9. Mela ismani, Ġesu fluqa 9 jieħu 3 fuq il-montanja ta' trasfigurazzjoni. Daw jaraw il-Mosè, jaraw il-Elija, jaraw il-glorja tal-Alla timmanifesta. Jinżlu minn fuq il-għolja. Ftit qabel, fluqa kapitlu 9 vers 1 u 2, jibgħat 12 jikkeċċu xjaten, ifejqu l-morda, iqajmu l-mejtin. Nisimgħu għadina. Umbagħad naraw hemmhekk ukoll Ġesu jgħidilhom x'jried jagħmlu biex jimxu warajh. Minn vers 23 sa vers 25 u daqsxejn iktar il-qudiem jorihom il-glorja tal-Mulej lil dawn it-tlieta
Ovvjament issa tista' timmaġina daw kif qed jintlew konfidenza. Għax kemm aħna privileġġjati, kemm aħna mażulin. Odu attenti River of Love. Aħna mażulin, intom mażulin. Intom teddida għall-għaddu ġonna l-pajjiż, qed ngħidilkom bl-akbar serjetà. Imma odu attenti għax aħna naraw nies ifiqu, nies jinħelsu regolari, nies jersu lejn Kristu kull ġimgħa. Odu attenti. Għax believe it or not, dawn l-affarijiet jistgħu nefħuk. Hekk għamlu lid-disċipli, tafu? Taf li hekk għamlu lid-disċipli, lid-Apostoli Ġesu? Isimgħu vers 37. Mela niżmu fuq il-montanja, ġie wieħed li kien maħkum minn xitan. U l-missier qallu lil mulej, ejni, qed ngħidilkom fi kliemi. All right? U vers 40 qallu ma xtlab lid-disċipli tiegħek biex keċċuh minnu. Iżda ma setgħu, senna ftit. Ftit versi qabel daw ġew jistaġbu ma' Ġesu li kemm raw mirakli. X'ġara? X'inhi bidel? Kif jista' jkun daw l-istess nies li keċċu xjaten qalbu il-belta taħt fuq u f'daqqa waħda jintaqa' ma' wieħed u ma jistgħux joħorġuhulu da. Ngħidilkom marru wara l-kontest kollu. Dew iqabbru lil xulxin ma' xulxin. Bedaw jikkompetu minnu l-iktar importanti. Bedaw Ġesu anka kien hemm mod kien hemm għax tista' tarawha wkoll f'Mattew kapitlu 8 di. Ġesu wkoll beda jgħidilhom meta qalulu ma'allem, qalulu għax daħlu f'belt ta' Samarija u ma bedawx jilqgħu il-Ġesu. U qalulu mulej, nitolbu n-nar. U Ġesu ċanfaru. X'in il-problema tiegħi u tiegħek? Li ħafna mill-Kristjani forsi mhix tiegħi llum u noqgħod attent li ma tkun qatt tiegħi. Xi darba forsi kienet tiegħi, forsi llum qiegħda tiegħek u titċekkja qalbek. Ħafna Kristjani jimxu wara Ġesu bħal mamlu fil-Bibja biex jieklu, biex jitbierku, biex Alla jbierek l-aġenda tagħhom. Bis-serjetà ngħidilkom. Alla jbierek l-aġenda tiegħi. Ħanimxi mal wara l-mulej, ħalli għax għandi viżjoni, ħalli Alla jbierek ili. Għax Alla għandu pjana li hija kbir. Ħalli jbirikuli. Jista' jkun vera, jista' jkun mhux, jista' jkun qed tara kbir u x-xitan għamik, jista' jkun li vera, imma xorta ħad tiġi testjata. Ara ma taħsibx għax jekk inti għandek viżjoni kbira taf xi tfisser, ġejja tentazzjoni kbira. Ġej test kbir. U jekk ma tgħaddihx, l-unika viżjoni li ħad tkun hija televiżjoni għalik. L-aġenda tiegħi. Għax il-passer ma ħallinix, jew għax il-passer ma ridnix. Jista' jkun kien test għalik? Jew nagħmlu fuq ix-xogħol, għax forsi mhux fil-knisja biss. Fuq ix-xogħol, għax il-boss ma ridnix. Jew għax jinnaf missieri tad-dar ma ridnix, jew ommi ma ridnix. U x'għamilt jiena xorta li nagħmel ta' rasi. U jien inti minn għalik li inti all right, no problem, għaddit isa mhux xejn minn għalik. Minn għalik. M'hemm xejn fir-realm spiritwali li xejn mhux xejn. U jekk tittorpora fidi kbira, ix-xitan jirrikonoxxi ħaġa waħda biss. Sottomissjoni. L-istess disċipli. U Ġesu jċanfarhom li ma setgħux joħorġu dan id-demonju wara dak kollu li għamlu. Għalhekk oqgħodu attenti jaħwa. Ħansa żikom mistoqsija. Li kieku inti llum jgħidlek Alla l-aġenda tiegħek li inti trid nbiriklek, oqtolha. Iqaf. Imma Alla tajjeli kif jista' jkun Alla li wkoll Alla taħkel l-Żakk. L-Abram. Ma ttestih bih. Ħajjara vera qalbu fejn hi. ħafna mill-Kristjani u jiena rrid noqgħod attent magħhom. Niġu testjati kemm il-darba tilkom mhux f'affarijiet kbar u koroħ jew ħżiena, f'affarijiet tajbin. Li jidhru tajbin, imma mhux Alla l-missier, mhux ir-rida Alla.
U inti kollok viżjoni, kollok passjoni, kollok ambizzjoni u minn għajk li inti għax irrid nilħaq in-nies, irrid nbirek in-nies, u irrid nilħaq u irrid nagħmel lemu u ħanġib glorja l-Alla u Alla laqas induna li qed jarblek. U inti taf li m'għandekx qattra paċi f'qalbek. Mhux aħjar tuħu break tpoġġi bil-qeda, fittex fiċċ il-mulej, tumilja ruħek. Ħalli ma tiġġarrafx u ma tabbortjax dak li Alla vera jrid għalik. Da mhux messaġġ għal babies. Ma jekk kapaċi tieklu tqattaw biċċa kulu. Da messaġġ għal min vera jrid jikber fi Kristu. U jrid iħalli l-Alla jarblu ħalli verament ix-xitan ma jkollu l-ebda claim fuq ħajtek. Ejn baxi rasna tolbu miegħi. Jesus. Gloria lilek Abba Msih. Jekk xi ħadd jikteb fuq il-Facebook tmorrux tirrisponduh. Min għandu widnejh ħalli jisma'. Però mhux qed ngħid għal xahar ta' barra, qed ngħid għalikom kollha kemm minnkom inkluż lili hawn ġej. Imma naf li ħajkun hemm min hemm barra jgħidali qed jgħid, iwa mhux ovvja li ngħid għalik. Li għandna nsija. Għal kulħadd min għandu kapaċi jisma', kapaċi jmulja ruħu u jgħid mulej grazzi li qed tkellimni qabel ma nkisser kollox. U nabbortja l-pjan ta' ħal Alla fuq ħajti. Għaw xaħat li pastor dal-messaġġ kelli vera bżonn nisimgħu. Amen. Ħanejlikom, forsi ġuħut minnkom tgħidli ma jiena ħsab orrajt, fid-dar tiegħek kif inti orrajt? Tfal. Imma sa jiena għandi l-età tiegħi, stenna ftit qabel ma tgħid li jiena għandi l-età tiegħek. Dik li hemm ħdejk u dak li hemm ħdejk dak missierek omok. Anke kif ikollok design u madhom ħajjin trid tissottometti. Ovvjament mhux f'affarijiet ta' żwieġ dik nifhimha. Ma faffajt fejn huma sew. Isma' jekk ommok tgħidlek isma' tpejjibx, mhux toqgħod tajgħod titwerzaq, mhux xi ħaġa tajba tgħidlek. Jekk ommok tgħidlek oqgħod ħsieb jew mistierek jgħidlek għalfejn ton fuq dal-infiq kollox, mhux ġa għandek mitparżar bon naf tifhem. Ma tgħidlek xi ħażin ta' barra minn hawn. Mhux parir tajjeb qed itik. Għaliex dawn l-affarijiet jiġru f'kull imkien. Ma passer il-papa tiegħi mhux Kristjan, xorta waħda u missierek dak quddiem Alla xorta kafferjak. U xorta trid tirrispettah, u xorta trid tissottometti leh. Iktar u iktar jekk ommok u missierek għadhom iħallsulek il-kont tad-dawl tal-ikel, jaħslulek ħwejġek. Iktar u iktar. Yes daddy, yes mommy. U jekk m'għadhomx, imxi b'rispett. Għax hemm weda f'Efesin kapitlu 6 vers 2. Tfal, issimgħu minn omkom u missierkom għax jekk tobduhom għandkom din il-weda ikolkom ħajja twila. Kollox parallel aħwa. Kollox parallel. Il-lommi u missini nibqa' nirrispettom mhux ħanu ħadu konta tagħhom. Forsi ovvjament bħal tifel u ommu missieri forsi konna argumenti mhux ħaniġġieldu nagħtu da. Imma ommi u missieri baqgħu trid tirrispettom. Għada fil-ħodu aħna wara nafsna morru naraw il-lom u l-missier Marjella u mhux jixri il-lom turrum. Das kemm għamlu għalina ma naqsik, għajn nagħmlu kull laħab ġenituri tad-dinja. Jiena li naf il-verità xorta rid narhom, Ma passa, xinti ma nafx il-missieri, m'għandix għalfejn kun naf missierek. Onora ħalli titbirek int almenu. Forsi ju ma jitbirek xi minti tisar tot titbirek. Naf li hawn ġenituri li ma jafux irabbu lil idhom, imma ftakar ukoll di. Ħafna ġenituri ma kellhomx ġenituri li juru minħabba laqqas. Allura qed jagħtuk minn dik li qed jipprovaw jagħtuk xi ħaġa li laqqas huma ma kellhom.
Allura titħanna għalihom. Tex kemm nintaqa' magħhom hekk jien? Anke ġo din il-Knisja. Għax il-Papa ma jorinx imħabba, ommi ma tagħtix kasi. Jista' jkun vera. Ma muna aktar lura. Issib li l-istess ħaġa kif qed tagħmel miegħek ommok, omma għamlet magħha. Jew missierek dak li tagħmel missierek miegħek, missieru għamel miegħu. Allura ma jafx joħobbok. Inti il-fidwa tal-familja tiegħek, inti l-mosè tal-familja tiegħek, inti tittifdi l-familtek. Għax ma jafux dak ma rċifux. Jiena u inti għandna r-risposta, mhux dawk imsieken. Naf li weġġaw, mela ma nafx. Mhux kollha kemm aħna weġġejna xi area oħra. Għalhekk għandna bżonn il-Ġesu. Kollha kemm aħna ħadd minna ma jsejtar jien għandi bżonn il-Ġesu aktar minnek, le, kollha kemm aħna konna taħt it-tajn. Kollha kemm aħna. Kollha konna mazzini miħmiġ tad-dinja kien jgħid l-Iskrittura. Anzi, Pawlu taf x'jgħid? Koko! Dang! Letteralment ħmiġ ta' deranaċ. It-tajjeb jogħġbok qal. Għas il-ħażin jaħseb wara ħażin. Filippin 3 morru għarawa. Biex jina u inti nifmu li jekk jina nirringrazzja l-Alla tal-ħnina li wara miegħi ukoll nurrija ma' dawk li ma jafux ukoll. Ma jafux. Missieri jorina ħafna mħabba, illum m'għadux magħna. Ma missieru kien aħdar, ngħidilkom bl-aktar mod ċar u pubbliku. Missieri kien aħdar. Ma missieri kien keċċieħ il-barra jorqod il-karozza, ħallih bil-ġuħ. Li qatt ma ddili darba bil-ġuħ missieri li. Grazzi Ġesu. Sab il-Kristu tani dak li ma rċevix. U jiena llum nagħti lil iktar. Għax tallimt Ġesu għallimni. Jiena u inti ma niskuża Ġesu għalmek lilek. Jien m'iniex Gordon għax kollox tallimt minn għandhom minn missieri għalkemm nirringrazzja l-Alla għalihom. Imma tallimt ħafna affarijiet minn inħares lejn Ġesu. Kulħadd jitlob miegħi. Min qalbek. Ġesu. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi tal-li ħabbejtni mulej. Anka da meta ma kienx jisħoqli. Mulej. Jiena rrid inkun wieħed minn dawk li inti tħares lejja u tajt x'fidi kbira għandi li toġob lilek. Allimni li hija saċċara fil-kelma tiegħek u rajta li nkun sottomess lejk lejn il-kelma tiegħek u lejn l-awtorità delegata minnek li hija taħt awtorità oħra lejn missieri u uommi spirituali. Grazzi mulej. Fejn jiżbaljaw naħfrilhom bħalma inti wkoll taħfel lili. Berikhom għax il-pastors dawk ta' fuqna għandhom bżonn it-talb. U iktar ma tbirek lilhom, iktar il-barka tiegħek tiġi fuqi. Birek l-ommi u missieri mulej anka naturali. Forsi ma kinux jafu kif jagħtuni l-imħabba kif tixtieq inti, imma llum mulej jiena llum doqt l-imħabba tiegħek. U inti ma tikkondannanix, ma ċħadtnix, għannaqtni miegħek mulej. Ġesu, għallimni nopera f'ordni, fl-ordni tiegħek, fl-imħabba tiegħek, fil-ħnina tiegħek. Biex ladu inkun niqaflu. U ma nħallilu l-ebda seta, area fej jista' immisli ħajti. Ġesu, nippożizzjona li nifsi taħt awtorità divina, awtorità li hija f'ordni tiegħek mulej. Perfett int biss mulej. Biex meta jiena nitlob ma jkun hemm xejn jikkundannani quddiemek. Għandi bżonnok mulej. Għandi bżonnok Ġesu. Mingħajrek ma jien xejn, ma niflaq, ma minkapaċi għal xejn. Salvat bil-grazzja tiegħek.
مغسول بالدم تياك بالجراتسيا تياك، محبوب بالجراتسيا تياك. ما عملت شيء بشين يسخق لدين المخبة تياك، ما عملت شيء بشين يسخق لدين الجراتسيا تياك. جسو الريت نكبر باللي نبدأ باللي نشكل لنفسي، نميل لنفسي، ونستمت لنفسي. ليك الكلمة تياك والأوتوريتا سو في كريستو وانكا تشيفيلي فين امزون بشينا ليلك لاسمك نجيب لك نور. كل حاجة اللي نعمله نيت بنستر قدام في اسم يسوع كريستو. آمين. يعني أمور بالوقف قهوة. Let's all stand. Grazie مولاي. كاوش خاطر عندك بزون في أنا، وش خاطر عندك بزون في أنا وليلى. أخرج برا السستيس. Come and be healed. Jesus wants to heal you. يعني إيميل المولاي في يمكن يوتيوب وفيسبوك. ده المساج ما كانش أطفال زهر، ما كانش على الكريستياني كارناني وماتوري. إذا زخوا محججكم داخل سمعتوا ده المساج ما كان يعمل لبدا بوتي، كان يعمل كلمة الله تشارف والكنت استخدم كونهم اللي بالزيت بيشتركش فيها سبل زيت ومبعد في الخميلة خارج أفارتيها هنا responsabili biex nxandara u aħna l-koll kemm aħna responsabbli inklużjien biex nabduha. Naraw komada fil-10 ta' filgħodu kalla jrid. Il-ġimgħa d-dieħla wkoll l-erba' fis-seba' paċi magħkom, God bless you. Ixxerjaw dal-messaġġ ma' ġaħat li għandu ħafna bżonn jisma' ħalliha kulħadd. God bless you. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Prayer all the team.